Inselmilkom sinjuri, jena Daniel. U jena Sander, allura, u dawnu ma l-infrastructure news ta' d-enerġima ftit differenti. Nibdew baxar miljoni. Għalija? Newej għalik, imma li, mux propja, għalix 10 miljoni ħajmorru biex nirranġaw erba mini. Infrastructure Malta nidit proġett ta' 10 miljoni biex jitranġaw il-mini tal-Qroq, Santa Venera, ħal-Kirkop u ta' Ġorni. Minn barra it-tindifa li se tingħata li dawn il-mini se titranġaw ukoll l-infrastruttura u se jkun hemm manutenzjoni fuq is-sistemi kollha eżistenti f'din il-mina u barra minn hekk ukoll ħassir sistema ta' dawl ġdida biex il-mini ma jibqgħux iktar imdalmin. Il-ħitan ħajinksew ukoll b'materjal abjad biex dejjem ikun hemm iktar dawl f'dan il-mini. Infrastructure Malta se jkun qed timmarka dawn il-bibien ta' emerġenzi mod deċenti u jinxtelu wkoll ħalli f'kassa emerġenza ikunu jistgħu jintużaw ta' vera xi ħaġa li kienet maħsuba ma forsi ma ntużax daqshekk issa. Infrastructure Malta wkoll se jkun qed tinsalla sistemi ta' alarms u sistemi ta' telefon bħal dawk li ssib fil-liftijiet. F'każ illi jinqala xi ħaġa wieħed ikun jista' jinżel mill-karozza, jaqbad dan it-telefon u jikkuntattja lil xi ħadd tal-emerġenza. F'kull mina se tinbena kamra apposta biex fija ikun hemm kamra ta' kontroll għas-sistemi kollha ġodda li se jinħolqu fil-mini li se jiġu tranġati. Fost dawn is-sistemi ħajkun hemm kameras, apparat li jkejjel il-kwalità tal-arja, tabelli elettroniċi u apparat ta' emerġenza. U daw is-sistemi kollha se jkunu mqabdin maċ-Ċentru Nazzjonali għall-Kontroll tat-Traffiku biex b'hekk ikun hemm monitorat ċaħjar. Dawn il-kameras li ħajkun hemm fil-mini se jkollhom sistema li awtomatikament tinforma lil dawk li qegħdin fil-kamra tal-kontroll jekk ikun inqala xi ħaġa, bħal ngħidu aħna karozza wieqfa, biex b'hekk ikunu jistgħu jibatu lajnuna mal-ewwel. Ħafna mix-xogħol fuq dawn il-mini se jibda jsir bil-lejl biex hekk ovvjament jaġevola lill-pubbliku u għandu jkun less sal-aħħar ta' din is-sena. Sinjuri, daw kienu l-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa, tinsewx tista' tagħmlu like fuq il-paġna ta' Facebook u tista' wkoll tagħmlu subscribe fuq il-YouTube channel. Ħajdilhom xi ħaġa. Bye! Ntgħu d-diela!